Li ħabi dwar id-dikjerazzjonijiet tal-assi qed ikompli jitfa' pressjoni kbira fuq Roberta Bela li ma' kull ġurnata li tgħaddi qed jibqa' jaħrab id-domandi ta' Net News. Skomdu jwieġeb għaliex mhux qed ikun trasparenti, skomdu jwieġeb x'qed jaħbi, skomdu jwieġeb x'qed jaħbu sħabu l-Ministri. Prim Ministru, dikjerazzjoni tal-assi ġifieri issa wara dan kollu mhux aħjar ovvjament tippubblikawhom bħal mod jgħidlek l-Standards Commissioner. Standard Commissioner hekk qed jgħidlek però. Standards Commissioner ġifieri qed jikdeb l-Standards Commissioner. Din il-ġimgħa numru ta' deputati laburisti għalulna li huma m'għandhom l-ebda problema biex jippubblikaw l-assi tagħhom iżda fil-prattika dawn id-dikjerazzjonijiet għadhom moħbija, ebda accountability, ebda trasparenza. Taqbel ma' dil kwistjoni tal-assi li mhux qed tippubblikaw bħala membri tal-Kabinet? Jiena fil-realtà ifimni dejjem li kien hemm bżonn meta kien hemm bżonn id-dikjarazzjoni tal-assi ktibthom kollox għamilt kif kien hemm suppost, jiġifieri ovvjament se intendi batajt the line skont kif ikunu għaddejn l-affarijiet jiena nagħmel kollox. Brabta mad-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-membri tal-Kabinet. Dak l-Standards Commissioner illi qed jgħidilkom biex tippubblikawhom u bħala Kabinet qed tirreżistu. X'inhu l-pożizzjoni tiegħek? Jien m'għandix problema biex nippubblika l-affarijiet tiegħi. Ġifieri għandu problema. Jien żgur m'għandix. U għalhekk il-mistoqsija tiġi weħda x'qed jaħbi il-Prim Ministru Roberta Bela. Fis-6 ta' Jannar, il-Kummissarju tal-Istandards fil-ħajja pubblika kiteb lil Prim Ministru biex jesprimi tħassib tiegħu dwar id-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-Ministri għas-sena 2024, dikjarazzjonijiet li għadhom mhux aċċessibbli għan-nies. Il-Kummissarju tal-Istandards Joseph Azzoppardi insisti li dan ifisser ħaġa waħda biss li kull Ministru qed jonqos mill-obbligu tiegħu.